Soqfa jqattru il-maniżer fuq switches tad-dawl kuruturi merqin. Hija din is-sitwazzjoni diżastruża li qed iħabbtu wiċċhom magħha tfal xkejknin u l-għalliema tagħhom fl-iskola primarja ta' San George ħal-Qormi. Skola li l-gvern ilu snin sħaħ iwiegħed li se tiġi modernizzata. Iżda issa l-problemi tant gravaw li fuq il-medja soċjali qed jitkellmu anke l-ġenituri. Bom tesprimi l-inkwiet tagħha fuq Facebook b'mod mill-aktar apert. Flimkien ma' ritratti u anka videos li juru ilma jqattar fuq switches u plugs tad-dawl bramel fil-kuruturi jiġbru l-ilma u soqfa li jidru li għandhom ħsarat li qed iwasslu sabiex jidħol l-ilma fl-iskola, dillhom staqsiet min se jġor responsabilta jekk isseħħ xi traċedja. Taħt din il-kitba kienu bosta r-reazzjonijiet tal-ġenituri li kitbu li huma stess huma xhieda ta' din is-sitwazzjoni f'din l-iskola, sitwazzjoni li qiegħda periklu għal kulħadd.